Minn Pjazza San Pietru fil-Vatikan sal-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore f'Ruma. Dan kien l-aħħar vjaġġ ta' Papa Franġisku. Il-Papa Arġentin tant maħbub minn miljuni madwar id-dinja u li ressaq bosta persuni lejn il-Knisja. Dan jidher ukoll fl-attendenza ta' madwar 400,000 persuna għal-funeral tiegħu, ferm aktar minn dak previst. It-debut sempliċi ta' Papa Franġisku nġar f'purċissjoni sal-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore, bażilika li kien iżur ta' spiss anke qabel iż-żjara tiegħu f'pajjiżna. Skont ix-xewqa tiegħu Papa Franġisku sar l-ewwel Papa f'100 sena li ndifen barra mill-Vatikan. It-debut tiegħu inġar fuq Popomobil li ġiet irranġata apposta għal funeral ta' Papa Franġisku. Il-purċissjoni li ħarġet mill-Vatikan segwit rotta ta' 6 kilometri max-xmara filwaqt li għaddiet miċ-ċentru ta' Ruma, Pjazza Venezia u għaddiet ukoll minn ħdejn il-Kolossew. Il-pubbliku seta' josserva l-purċissjoni minn wara barrieri ma' ġenb it-toroq, filwaqt li madwar 3,000 voluntier kienu stazzjonati biex jagħtu direzzjonijiet, assistenza medika u joffru ilma frisk. Id-difna ma kienx miftuħa għal pubbliku minkejja l-preżenza ta' ħafna żgħażagħ u eluf ta' nies li nġabru barra. Fuq wieħed mill-appartamenti kien hemm ukoll bener imdendel li kien jgħid Grazzi Franġisku. Il-qabar ta' Papa Franġisku se jkun miftuħ għal pubbliku mill-ħadd filgħodu, filwaqt li jekk kif xtaqu stess fuq il-qabar tiegħu se jkun hemm miktub biss Franciscus.